Il-Pulizija issa jistgħu jibdew jiġbdu filmati mill-perspettiva tagħhom biex dawn jinżammu jkunu jistgħu jintużaw bħala prova f'sitwazzjonijiet ta' sfida. Fil-fatt huma se jkollhom assenjata kamera minn 500 bodycam li jilbsu matul il-qagħdi ta' dmirijietom blan li jżidu l-kontabilità u biex ikun hemm tnaqqis fir-rapporti kontra l-membri tal-korp. Net News kellem mal-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà li spjega aktar dwar l-importanza ta' dawn il-kameras. Naffaċċjaw aħna bħala Pulizija allegazzjonijiet li sfortunatament peress li jkun pulizija waħdu ftit li xejn jista' jirribatti. Jew allura l-bodycam hemmhekk qiegħda prova biżżejjed ta' dak li qed ikun allegat. Però minna nfuksa allura wkoll iġġib lill-Pulizija ittejjiblu l-aġir tiegħu mal-pubbliku għaliex aħna mhux qed ngħidu li l-Pulizija dejjem huma fit-tajjeb u allura dan huwa mod kif intejbu l-kontabilità. Però wkoll huwa mod ta' kif nistgħu nġibu evidenza aħjar il-qorti, hemm differenza bejn dak li jiena qed ngħid xrajt u allura dak li jiena ppreżentajt ta' dak li verament xrajt jiena dak il-ħin. Is-sistema tal-kamera se tkun kontinwament qed tirrekordja 2 minuti b'2 minuti, bl-aħħar 2 minuti biss se jinżammu fis-sistema. Dan fil-waqt li l-Pulizija se jkunu mħeġġa biex kull darba li jiġu wiċċ imwiċċ ma' persuna jattivaw il-kamera anke jekk ma jkunx hemm ħsieb ħażin. Il-kamera tinxtel ukoll weħida jekk kif tħoss li l-Pulizija kellu joħroġ l-arma tan-nar. Dan fil-waqt li l-ebda pulizija mhux se jkollu l-aċċess għal filmati li jinġibdu lill-uffiċjali tal-investigazzjoni. Is-sistema l-ewwel tat-tip tagħha kemm f'pajjiżna u anke f'pajjiżi Ewropej.